Operation London Bridge. 3 kelmiet li l-om fuq fom kulħadd tal-aħħar 24 sija u li kienu sors ta' kurzita kbira fl-aħħar snin. Operation London Bridge tirreferi għal pjanijiet sigreti li kien hemm għal meta tmut ir-Reġina Elisabetta II, pjanijiet li skattaw għal ħabt tas-7:9 tal-4 filgħaxija meta Buckingham Palace ħabbar li Reġina Elisabetta mietet fl-età ta' 96 sena wara 70 sena tmexxi il-monarkija. Ftit aktar minn senilu l-ġurnal awtorevoli politiko żvela dokumenti li juru b'dettalji l-pjanijiet li tinkludi Operation London Bridge. Skont id-dokumenti żvelati, mal-mument li Reġina Elisabetta II ħadet l-aħħar nifs ta' ħajjitha, kellhom isiru numru ta' telefonati. L-ewwel waħda kellha tkun mis-segretarju privat ta' Reġina Edward Young lill-Prim Ministru Liz Truss. Huwa kellu jgħidilha l-kliem London Bridge has fallen li jfisser li r-Reġina mietet. Minn hemmhekk kellhom isiru wkoll numru ta' telefonati oħrajn fosthom lill-uffiċċju magħruf bħala il-Privy Council li jieħu ħsieb ix-xogħol tal-Gvern f'isem il-Monarkija. Internament il-ġurnata tal-mewt ta' Reġini hija magħrufa bħala D-Day, filwaqt li kull ġurnata li tgħaddi tkun magħrufa bħala D1, D2 u wieħed jibqa' jżid in-numri skont il-jiem. Wara li jsiru t-telefonati kollha neċessarji fosthom anke lill-Prim Ministru ta' pajjiżi li huma membri tal-Commonwealth, ir-Royal Household toħroġ tħabbir uffiċjali sabiex twassal l-aħbar lill-pubbliku. Is-Segretarju tal-Kabinett jafża wkoll il-Ministri u l-ogħla uffiċjali pubbliċi bil-mewt ta' Reġina. Hawnhekk mill-ewwel il-bnadar fil-binjiet fit-triq ta' Whitehall jitniżlu kollha mezzasta. Dan irid isir f'mhux aktar minn 10 minuti. Il-pjanijiet żvelati mill-politiku juru wkoll miżuri adattati għal midja soċjali. Is-sit uffiċjali tal-Familja Reali jingħata l-kulur iswed b'ritratt ta' Reġina Elisabetta u bl-aħbar ta' mewta. L-istess jgħod tas-sit uffiċjali tal-Gvern Britanniku. Kontenut li mhuwiex urġenti skont il-pjanijiet żvelati m'għandux jiġi ppubblikat filwaqt li retweets fuq Twitter m'għandhomx isiru sakemm mhux bil-permess tal-kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern ċentrali. Immedjatament wara l-Prim Ministru tagħmel l-ewwel indirizz tagħha fil-pubbliku brabta ma' din l-aħbar filwaqt li kull membru tal-Gvern jingħata istruzzjonijiet biex ma jagħtix kummenti qabel ma titkellem il-Prim Ministru. Intant waqt li jkun għaddej dan kollu l-Ministeru għad-Difiża jagħmel l-arranġamenti kollha sabiex isiru s-saluti kollha pjanati fil-jiem ta' wara. Skont il-pjanijiet ta' Operation London Bridge, l-għada ir-Re Karlu III jagħmel l-ewwel indirizz tiegħu bħala re. Mat-tokki ta' nofsinhar il-qniepen Westminster Abbey, il-Katedral ta' San Pawl u fil-Kastell ta' Windsor selmu l-memorja ta' Reġina Elisabetta II. Ġew sparati wkoll 96 tir bil-kanuni f'Hyde Park u fi bnadi oħrajn tar-Renju Unit fis-sija ta' wara nofsinhar. Intant is-Sibt Re Karlu III jiġi proklamat re uffiċjalment fl-10 ta' filgħodu ħin tar-Renju Unit. Teknikament huwa diġà sar re mal-mument li Reġina ħadet l-aħħar nifs ta' ħajjitha. Iċ-ċerimonja ssir fil-Palazz ta' San Ġagbu f'Londra quddiem dak magħruf bħala l-Accession Council. Hemmhekk titħabbar b'mod uffiċjali l-mewt ta' Reġina Elisabetta II u tinqara l-proklama tradizzjonali. Mal-moment li tindaq il-fanfarra u r-Re Karlu III jiġi ddikjarat formalment bħala ir-Re l-ġdid, jiġu sparati tiri f'partijiet differenti tal-belt u l-bnadar jitneħħew minn mezzasta għal 24 sija. Tul dan il-ħin il-ġisem mejjed ta' Reġina Elisabetta II se jkun espost fil-Katedral ta' St. Giles f'Edinburgh sakemm jitħejjew il-preparamenti għal funeral tagħha li mistenni jsir fi żmien 10 ijiem. Wara t-tebut tagħha jittieħed titjira lejn Londra fejn mijiet ta' eluf ta' nies se jitħallew juru rispett tagħhom għal 4 ijiem sħaħ f'Westminster Hall.